Lazar, Mitzi, Imlapam, Elais, Min, Halasha, Mala, Fitnain, Taluliu, Elf, Mimia, Erba, Design, Milboya, Paulo, Laus, Umeyun, Milmarquis, Georgi, Crispo, Barbaro, Libido, Yo, Videch, Stes, Noel, El Haben, Makinch, Hati, Makinch, Hati, Makinch, Hati. Il orti, il condannato fu scida falsa, misiuba min cordin, mel marquis Georgi Crispo Barbaro in nifso. Ma jaħsibx li jinsa nibża minnu. Konfrontaħ pubblikament fuq il-bandiera tal-Maltin. Ma jistax ikun li dan bniedem korrott jibqa' jagħmel liri, sempliċiment għax għandu l-poter f'idejh. Niblaħ dak iż-żmien. Kemm għamilt affarijiet tal-mistħija li llum nixtieq li m'għamiltom qatt. Minħabba l-vizzju mis-sħut tal-lok tal-karti. Jien spiċċajt għamilt 20 sena ħabs fil-waqt li Ġuse u Ġenwi spiċċaw mejta. Wieħed fuq il-forka u l-ieħor minn taħt idejna stess. Kemm huma korro il-miżerja u l-injoranza. Kemm iġellok tagħmel affarijiet ta' min jistmerrhom. Ma jistax ikun li dal-poplu jibqa' sejjer hekk u ma jkunx fuq tiegħu u jħallil xi ħadd bħal Marquis laqi tal-barrani jżebel u jagħmel beħ li jrid. Ċejn zbib, manmel. ċin għalli ma s-sataċ jistenna s-sada fil-ħotu? Eddewna, manmel. Ġew isibuna teatru u eddewna.
min ma semax bih illum lill-Manuel Demek? Għal snin twal wara mewtu, tista' tgħid li kien intesa kważi għal kollox minn kulħadd. Imbagħad, xi żmien wara lill-ħolma li kellu saret realtà u Malta ħelset mill-ħakma tal-barrani, stembaħna għal kobor ta' dan il-bniedem radikali. U ktibna kotba fuqu u saħansitra anke għamilnilu monument f'post mill-aktar prominenti. Imma sakemm damħaj, dan il-patriot skomdu kontroversjali, kienet baqgħet tiġri warajh l-istigma ta' Attil u Galeot. Anke b'daqsxejn ta' lajnuna mill-edewa tiegħu li kienu bosta u b'saħħithom. Ta' 18-il sena kien hemm li nsieħbu Giuse Azzopardi joqtol lil Paolo Genuis għax kien rebaħlu xi flus waqt xi logħba tal-karti. Imma fl-20 sena li spiċċa għamel il-ħabs, intefa' jistudja u sab il-vokazzjoni tiegħu bħala l-leħen taż-żgħir u tal-Makus. Kien sar għadu kbir ta' kull forma ta' inġustizzja u fejn kien jara ma kienx joqgħod lura li joħodha kontrija qatta bla ħabel. U danu li jaqgħad lil Manuel Demek maddellit li se nirrakkontaw illum. Ruzar Mizzi kien ngħata l-forka għal qtil ta' Wenzu Bonanno. Imma ħafna kienu tal-fema li Ruzar kien innoċenti u li kien sar sforz mill-Pulizija biex jeħilsu minn kriminal li ma setawx isibu tarfu. U minn ta' quddiem nett ta' din il-fema kien hemm Manuel Demek. Illum hedi għandna il-każ kontroversjali magħruf bħala tal-lajs. Jina se nħalli fidejk biex tgħidli inti kif inħolqod din il-kontroversja. Ruzar Mizzi li kien raġel imqareb lilna kulħadd jaf. Madankollu dan jista' jkun u nagħmel l-enfasi fuq il-kliem, jista' jkun li dana jingħata għall-mewt għal delitt li ma wettax. Issa, kenna każ ieħor jixbħu fejn seta' sar falliment tal-ġustizzja fl-1825 kien hemm frat litiġju u wieħed mill-aħwa li kien ikkundanna tal-mewt wara li ngħata l-kundanna u saret l-eżekuzzjoni tfaċċa persuna oħra u qal li kienu li qatel lill-vittma. Tajjeb li ngħid ukoll li meta seħħ dan il-każ Gerald Strickland, aktar tard Prim Ministru, kien is-segretarju tal-Gvern u għalhekk seta kien jaf xi ħaġa aktar minn ħadd ieħor. U kien anka kritikat fil-Parlament fuq dan il-każ. U dan Strickland kien irrisponda li qala bl-Ingliż għax kien jitkellem bl-Ingliż. U kien qal li I had no hand in that dirty business. Jiġifieri dan donnu ammetta li kien hemm dan id-dirty business u x'kien da dirty business issa forsi joħroġ minn dan ir-rakkont. F'dan il-każ tissemma l-proklama. X'kienet eżattament din il-proklama? Il-proklama huwa avviż pubbliku u f'dan il-każ il-Gvern iħabbar li wieħed mill-kompliċi f'delitt kien se jingħata il-maħfra bil-kundizzjoni li jgħid il-verità kollha għaliex di kienet torbtu li dan jgħid il-verità kollha ġifieri anka is-sem tiegħu fid-delitt. Dan tal-lajs kif kien imlaqqam Ruzar Mizzi huwa wieħed mill-aktar każi kontroversjali tas-seklu 19. Dak li kien dam jallega Manuel Demek illum jissejjaħ frame-up. Imma tajt veru li kien hemm min wasal biex jagħmel frame-up fuq kriminal magħruf biex jeħles minnu? Skont Manuel Demek u oħrajn, iva. Hemm bżonn inħilsu minna malajr kemm jista' jkun din il-marmalja kriminali li hawn tiġri mas-saħajn. Sewwa tgħid, Eċċellenza. U m'għandniex għal fejn noqogħdu niddejqu x'mezzi nużaw. Dawn huma nies li ma jistħoqilhom ebda konsiderazzjoni. Kull mezz huwa leġittimu biex inwarbu minn nofs lil min ma jaqaf qatt jikkalpesta l-liġi. Naqbem miegħek sur Marquis. Dawn huma nies li huma ta' dannu kbir għas-soċjetà, hija fiżika u kemm morali. U minn fuq lilna qed ipinġuna koroħ ferm f'għajnejn is-superjuri tagħna, qed jgħadduna tal-inkapaċi.
U dan li kunu jridu l-Ingliżi biex jaqbżu lilna u jippuntaw xi wieħed minn tagħhom fejn bidritt u b'kapaċità jistħolli li nkun hemm jien! Hija ħaġa tassew inġusta lill-karriera brillanti tiegħek tista' tiġi mtaqna u addirittura nfixkla minħabba xi erba' irriduċċibbli li jisu ħadd ma jista' jsib tarf tagħhom. Imma miegħi jridu jagħmluha dawn il-Kanarja. Jien kif taf xettajnejja fuq il-pożizzjoni ta' kap tal-korp tal-pulizija u l-ebda kriminal mu sejt li fili din il-kariga. Hemm bżonn li noħodha akkost ta' kollox. U tkun tassew ħaġa tajba għax bliedem tal-kapaċitajiet tiegħek għandu l-ħili jassigura l-bun ordni f'dan il-pajjiż. Qawwi dak Drammux. Jien ngħid li qed tistieden l-inkwiet Manwel. Ma tkunx l-ewwel darba żgur. Imissu jaf kif qegħdin seba' għajnejn fuqu. Tajt mhux se joqgħod jinkwieta. Tagħtu ġewwa wisq din l-istorja tal-lajs. Konvint li ħadmuh biex jeħilsu minnu. Jekk dan li hawn fi Dramm huwa minnu. U mhuwiex waħdu ta' din l-opinjoni. Minn daqshekk ilhom jgħidu ħafna affarijiet fuq dan il-Marquis Crispo. Miżmin il-ġuri. Jiena smajt li wara l-allegazzjonijiet li għamel Manwel, Sigismondo Savona qajjem il-kustjoni fil-Kunsill tal-Gvern u talab issir inkjesta. Mista' ngħid jien mhux kollox għal xejn. Hekk jew hekk l-irruża dan luh. U ebda anke se mista' ġibu lura. Tassew, l-irrużar mhux se nġibuh lura. Ma kif għamlu lilu jistgħu jagħmlu lil ħadd ieħor jekk kulħadd jibqa' bħalhom magħluq. Msemma. Ma nafx xin. Isma tiġi nkomplu għax hija tisej ħafna ħin. Mela le, tlaqna. Jien biħsib li neqridhom billi ninqeda bil-gideb u d-diżonestà tagħhom stess. Naf mill-esperjenza li mixejn ħaġa daqstan diffiċli li tkeskes il dawn il-attaklib irrabjati għal xulxin u hekk biħsibni nagħmel. X'għandek frasek, Eċċellenza? Irrid neħles minnhom wieħed wieħed. U nibda b'dawk li l-aktar jagħtuna nkwiet. Dawk li xebgħu jiksru l-liġi u ma wafqux deħlin u ħerġin il-ħabs. U diġà għandek li xi ħadd frasek? Biħsibni nibda b'dak il-viljak bla ruħ ta' Ruzar Mizzi. Dak li sejħulu il-lajs. Ippermetti li ngħidlek li l-idea jiġenjali għall-aħħar sum Marquis. Huwa bniedem immorali għal kollox. U bl-ebda mod ma nistgħu nsibu tarf tiegħu. Irrid neħles minnu darba għal dejjem. Bħalissa jinsab taħt idejna. U diġà sibt il-min jikkolabora magħna fost il-marmalja li għandi taħt idejja, maqfulin il-ħabs. Tista' ngħidukom xi ħaġa, sinjuri. Jekk tridu biljett, dan tista' taqtaħ mill-bib stess, dik nhar tar-rappreżentazzjoni. Inti Carlo Saliba? Le, jien Armando Grech. Tajjeb, għax rridu nkellmu lilek ukoll. Jiena Carlo Saliba, intom minn intom? Lilna ma tafunix, imma aħna ħbib tagħkom. U ma nixtieqkomx titħlu f'xi ħafna nkwiet. Tistgħu jekk jaġabkom tgħidulna minn intom u għalfejn ġejtu hawn? Jien naħseb li inti bniedem intelligenti biżejjed biex tista' taf minn aħna u minn batna, għattur u x'nafjien. Sa dan it-tant għadek ma tlix minn int. U xi trid? Isma' nisewwa ħabib. Inkun naf jekk kienx ħabib jew le meta tgħidli xi trid. Ngħidulkom xi rridu, mela le. Ismani, dan id-Dramm ma jistax jidher fil-pubbliku. Aħna ġejna biex inwissukom li l-awtoritajiet se jagħmlu minn kollox biex waqfuh. Hemm każ ta' nġurja u mala fama. U intom fejn tafuhom dawn l-affarijiet? Nafuhom, nafuhom. Issa. Jew tieqfu issa minn rajkom, jew teħlu b'kollox intom ukoll flimkien mal-awtur. X'jismu bħalissa? Tafu tant xorti u ma tafux x'jismu l-awtur? Manwel, Manwel Dimek, nafun, nafu tibżawx. Fidejkom mela, imma aħna nagħtukom parir li ma titħlux f'biċċa nkwiet għal xejn għal wiċċ biċċa kriminal li kemm dam ħajqat m'għamel nitfaġġi lil ħadd. Thank you.
għat ma għalulna la jisimom u la qas minn batom. Imma memx dubju li pulizija kienu. Melissa wasalna saw. X'baqalhom jagħmlu aktar. X'taħseb Manuel? Din is-sitwazzjoni Karlo. Naħseb li aħjar nwaqfu kollox. Jiena ma rrid inġib il-ħadd minn kawk il-kwiet. U għalhekk aħjar ma nagħmlu xejn. Tassew qed jiddispjaċini Manuel. Imma tawna x'nifhmu li l-kbarat determinati li dan id-dramm ma jsirx. Tara, sempliċi dramm qed jonqothom fil-laħam il-ħaj. Jien li kien għalija nibqgħu għaddejjin. Taf li jien naħsibha bħalek fuq ċerti affarijiet, imma Armando der tassew imwerwer. U fost l-atturi hemm minn għandu l-familja. Allura. Laqas temmen kif dramm jista' jkwethom daqshekk lil dan nies. Ma dawk għax għandhom il-faħam miblu. U l-pinna kapaċi. U tinfed daqs laqwa arma. Għalhekk jien dejjem nisħaq li l-talim għandu jkun fuq quddiem net fil-ħsieb tagħna. Poplu injorant tagħmel bih li trid. Tista' tbellallu kollox u jaħseb li hu laqwa Vanġel. U dawnhekk iridu li l-poplu jibqa' mhux m'għallem. Ħalli jkomplu jagħmlu kif ifett lilhom. U kif jitfaċċa xi ħadd li jipprova jiftaħ għajnejn in-nies u jipprova jfhemhom li m'għandhomx għalfejn joqogħdu għal dak kollu li jgħidulhom il-kbarat. Arom iduru għalih u jipprovaw jagħmlu minn kollox biex jalqulu ħalqu. Imma lilek ma tantx jalqulek ħalqek mala Emmanuel. Xi darba tirnexxielhom Karlo, bħal m'għamlu lil-lajs. Għalhekk jien ma rridx nibqa' sikket fuq din il-kwistjoni. Għax hekk insomm ħalqi magħluq, kun isniet niddikjara li lest li nċedi l-armi fuq kwistjonijiet oħra. Jiġifieri lill-oħrajn ngħidilhom li m'aħna se nagħmlu xejn. Inti spjegalhom, għajdilhom li kif inhuma l-affarijiet, id-dram li jinktib dwar Ruzal Mizzi, għalissa aħjar ma jsirx. Mbagħad wara naraw. Dnub, għax kienet biċċa xogħol tajba. U isem il-lajs għadu fuq fhom kulħadd. Żgur li kienu jiġu biħġarhom in-nies ħalli jarawha. Ibqa' żgur, li kieku bqajna għaddejjin minkejja twissijiet, kienu jagħmlu minn kollox biex is-sala tibqa' vojta. Daqshekk qed tinkwethom il-biċċa xogħle? Lili dejjem sabuni xewka f'ġembu. U bħas-soltu ma żammejtx lura fuq din l-istorja. Ktibt artiklu wara lieħor fuq il-bandiera tal-Maltin dwar dan il-każ tal-mistija. Għall-ewwel ħassejt li kelli nkun prudenti. Issa wasal iż-żmien li naqbdu l-barri minn qrunu. Fil-fatt, qabel ma ġejt int kont qed nitteb artiklu fuq il-każ ta' Ruzal Mizzi fejn għad Ruzal Mizzi ma kienx ħati. U li l-Markiż Giorgi Crispo Barbaro. Semmejtu bismu Manuel. U żgur li semmejtu bismu. Il-Markiż Giorgi Crispo Barbaro inqeda bil-ħabsi u bil-poter li għandu biex tara minn għandhom depożizzjonijiet folots. U ħoloq każ kontra l-lajs biex jeħles minn bniedem li ma setax jeħles minnu mod ieħor. Tal-biża' l-affari. U kif għamlu hekk il-lajs, jistgħu jagħmlu lil kull bniedem li jkun ta' xkiela lihom. U jekk m'inhiex sejjer żball, diġà kien hemm xi xnijat oħra fejn issemmew is-sistemi xejn sbieħ ta' dan il-Markiż Crispo. U jekk ibqa' sejjer hekk, żgur li se nisimgħu iktar minn dawn l-affarijiet. Tassew ġiet bittul din il-ġrajja. Naħseb għaddew madwar 7 snin minn mindu kienu saħbu li bon għannu marra. Ta' żgur li għaddu. Bizbiss għall-ewwel 5 snin, ħadd ma qal xejn, kulħadd kien ħaseb li Wenzu Bonanno kien waqa l-baħar u miet. Kulħadd kien jaf kemm kienu ħobba l-qatra u dakinhar kien ġej mill-festa ta' Sant'Andrija f'Ħalluqa. U peress li kien naqra mlaħlaħ, kulħadd emmen li se ta' waqa l-baħar u wereq. Imbagħad? Imbagħad ġara dak li f'5 snin qatt ma ġara. Tfaċċat persuna li kombinazzjoni kienet qed tiskonta sentejn il-ħabs u stqarret li Wenzu Bonanno ġi maqtul u minn min.
Il-Markiż Ġorġi Crispo Barbaro, li kien ilu żmien is-supretendent tal-ħabs tal-Belt, dak li kien hemm taħt il-qorti l-antik, kien bniedem ambizzjuż u kien magħruf li kien imħajjar sew li xi darba jkun il-kap tal-korp tal-Pulizija. Biex jidher sabiħ mas-superjuri tiegħu, jingħad li ma kienx jiddejjaq juża metodi xejn sbieħ biex jiġbor provi kontra xi akkużati. Kien daħħala frasu li kien rid jeħles lill-pajjiż minn ċerti elementi li kienu ta' dannu għas-soċjetà. Għax hekk, ħaseb li seta' jasal għall-lan tiegħu. Kien għadda minn għal widnejh li kien sar xi diskors bejn xi priġunieri fil-ħabs tal-Belt dwar il-każ ta' wieħed Wenzu Bonanno li l-katavru tiegħu kien instab fix-xatt tal-Marsa nhar id-29 ta' Novembru ta' 5 snin qabel, jiġifieri fl-1888, u li kulħadd kien ħaseb li kien miet b'aċċident. Kien sar jaf li ċerti priġunieri fosthom wieħed blisem ta' Gianni Azzopardi kien qiegħed jgħid li kien jaf lil xi ħadd li jaf xi ħaġa u semma l-isem ta' Wenzu Galia u miegħu ta' Rużar Mizzi. Taf għaliex bad għalik, Wenz? Le, Sinjur. Wenzu Galia. Mill-li qed nara int qed tiskonta sentenza fuq xi ser u fadallek sentejn oħra ħabs biex tassam. Iva, Sinjur. Allura, kif qed issibek fil-ħabs tal-Belt? Kieku aħjur barra, Sinjur. Sabiħa l-libertà imma l-libertà trid taħdem għalejha. Ekku, Sinjur. Imma dak li għandi miktuba hawnhekk mhux l-ewwel darba li kont klient tagħna lanqas. Le, Sinju. Kont il-ħabs kemmil darba. Ma t-talmu għad tintamux? Il-bżon, Sinju. Għallek mil-bżon, Wenz. Mem li jamal ta' bnis tal-galbu li għat ma rifsu l-għad ba tal-qorti. U jina ċert li mumbix, Sinju, li lanqas. Għabara minn kollox. U jina ċert li ħafna minn dan il-nis il-ħajja ma tantx kienet ħanina magħhom. Biss. Għaddhom ħaġa waħda komuni, il-koll biżlin, jirrispettaw il-liġi u l-flus jaħdmu għalihom mhux jisrqhom bħalek. Nagħtik il-kelma tiegħi li d-darba kif noħroġ minn hawn. Noqgħod attent. Attent li ma tinqabadx. Da Sinju. Noqgħod attent ma naġax naqa' fil-vizzju. Rid nibda l-ħajti. Kollek tgħidu. Imma, imma nkabelment kollha ġew ġew tispiċċaw. Nipprova li le, Sinjur. Mhux tipprova trid, imma trid tagħmel ħiltek. Nagħmel ħilti. L-ewwel net trid tibda biex tindem minn dak li għamilt. U t-tieni trid tibda tevita l-kumpanija ħażina jekk ma tix terġa' taqa' fl-istess vizzju. Nagħtik il-kelma tiegħi, Sinjur. U inti taħseb li tista' noħodha bis-serjetà kelma ta' xi ħadd bħalek li qatta l-biċċa kbira minn ħajta dieħel ħareġ il-ħabs? Naħlef lek, Sinjur, li anke l-kappellun tal-ħabs hekk jetlu. Issu buħal taħsnikom minn dak il-povru raġel qaddis. Xi trid naqbad ngħidlek, Sinjur? Il-verità. Xejn iżjed u xejn inqas. Għadda għal widnejja li għamil ċizmin kont għamela maċertu Rużar Mizzi. Rużar Mizzi, il-lajs. Kollu kemmu. Insomma. Insomma xejn. Ma nibdewx bil-gideb, Wenz. Kella jina wid nispiċaw ħażin. Ma dak kien żmien twil ilu, Sinjur. Ngħidu daqs. 5 snin ilu. Jista' jkun. Bess argemmili maqful.
تنساب مقفول اش حقك. بس يك كنت كاباتشي تورينا اللي انت اندمت من داك اللي عملت ولست اللي تكوننا تعينونا باش تبطي قالورا عندهم لين يكون نستاو نبداو نفدعوك وفوزن هلوك تشرف برا من البيب تالهابس. اسماني ساوينس السما اسمك في الكاس تقتيل تا وينسو بونانو. وينسو بونانو سينيور دان وينسو غاريا كن قواب تاس اللايس ما كنش تبدأ في كلمة اما المالكيس الكلمة تا ويهت بحال دان كانت بزيه تا الاسكوبيت تيها. الانفورماتيون اللي كنتا كانت انهارجت لو بروكلاما ونħafru لو سنتين من السنتنسة اللي كلو يسكن تالħabs. وكن قول لسما للايس اللورا؟ سو ما نفشك كنش قو يو الماركيس لسميه اللو لما حاجة تالاجب كيف ورا هامس سنين اسم انفتهو بويب السما ونزلت شيطة تشيدف فدان الكاس لي صفتت قبل كن محسوب لكن اتشيدنت وناتورالمنت الشيطة كلها كانت تبونتا دريت لين روزار il-lajs. Kienu jilom jiprovaw jisibullu tarfu l-pulizija li dal-Manigold. U sab fl-axħar sabu x-xoqqa f-moxta. Ma kienx eżattament xi qaddis dan il-lajs ngħidluha. Qaddis jew le, ma tistax takkuża bniedem fuq xi ħaġa li m'għamilx biex ipatti għal xi ħaġa oħra li jagħmel qabel. Il-kastig irid ikun relatat mal-offiża. U jekk il-lajs ma kienx ħati ta' dak li akkużaw bih, għamel x'għamel. Ma setawx jaqbdu jġibu provi u xhieda folozz li waslu sa fuq il-forka. Mingħajr ħafna tlaqliq wieħed jista' jgħid li Ruzar Mizzi kien li jdem mill-lar u minn dejjem kien blinkwied mal-liġi. Kien wieħed li ma jibsa minn ħadd. Amma li kulħadd kien jitwerwer minnu. Kien jgħix bis-serq u ma kien iġib rispett lil ħadd. Jien sa minn qabel ma bdiet il-kumpilazzjoni tal-ġuri tiegħu. Kell informazzjoni mingħand persuna li ovvjament ma stajtx insemmi isimha u li sejjaħ tilha NN. Din l-istess persuna stqarret miegħi li dan il-famuż Wenzu Galia kien stqar magħha li kien wissuh li jekk huma kienx lest jikkollabora magħhom. Kienu se jixluh bil-qtil ta' xwejjaħ Bonanno u li kien se jrespu lilu għal fuq il-forka. Ma kif nistenni ċoħoġa bħaldin, sinjur? Tgħidlix li qed tiskupla? Dan minn mindu law għandek kuxjenza daqshekk delikata. Ma stax nifhamu, sinjur, xi trid ngħid preċiżament. Il-verità. Sissa għandi ħafna indizzi ma m'għandix stampa ċara. Biss bħalmatlek. Issemma ismek fil-kas ta' qtil ta' Wenzu Bonanno. Gedeb! Kollu gedeb! Dak issa narawh. Issemma wkoll isem ieħor dak ta' Ruzar Mizzi. Biss jibba nemmenx li inti tasal biex toqtol bniedem mhux tasal. Naħlifek sinjur, nasal biex nagħmel kellex imma li noqtol le! Ma l-affarijiet mhux hekk qed jixħdu. Naħliflek sinjur li jien ma naf b'xejn ma nidħol f'xejn. Sa tattend għaddi f'idejja deposizzjoni ġuramentata mill-wieħed mill-gwardjani tal-ħabs fejn hawnhi. Jgħid li semak kemm il-darba tibki u tolfoq fiċ-ċella tiegħek u ten il-kelmiet id-delitt tal-marsa kien se jinkixef u se nsibruhi fuq il-forka. Ma hija ħasra sinjur. Tajt li xajna aktar wetz. Marriċ li xaħat jajt li kont jien li komplementajtek għabizzejt għajnejn fuq jihlin kollu jaraw xed namel biex jamlu li xsara. Biss, għarra xistaw namlu jina wint wenz. Issa niprepara daqxejn ta' depozizjoni. Fejn inti tajt xtaf dwar il-kas. U jekk taqbel u tiffirba, allura nkunu ċerti li ntindimt
U ta' dan ikollok rikompensa xirqa. X'taħseb Wentz? Lanqas naf, sinjur. Najdu aħna proklama? Proklama ta' xiex, sinjur. Tal-kumpliċità tiegħek fil-qtil ta' Wentz u Baranna. Ma sinjur. Ħallini inkompli. Barra minn hekk dawk is-sentejn bil-baqalek maqfula u ġew dak ninsewhom. U toħroġ dritt dritt il-barra. U jekk ukoll hemm xi ħoġa li ma naqbelx magħha? Aħna nippruvaw niftehmu. Imma jekk infin dej konti tispiċċa ma tiffirmax, allura nqattaw kollox. U jkonna nduru fuqek bħala l-indizzjat prinċipali. U provi jeżistu. Kontestabli! Kontestabli, neħilu daqsxen il-manetti l-ħabib tagħna. Dan kien ix-xenarju li l-insinwazzjonijiet ta' Manuel De Mek kienu qegħdin ipinġu. Kienu akkużi serji ta' korruzzjoni, użurpazzjoni ta' poter, li għall-bidu kien qatt prudenti ħafna kif ipoġġihom, għalkemm kien hemm oħrajn li tkellmu bħalu, għax din ma kienx l-ewwel darba li l-Markiż kien fil-mira tal-gazzetti. Għaxejn tkompli tiġħad. Għandna l-provi meħtieġa. Rawk mhux bniedem wieħed ma' tal-innas ħamsa. Kollu gideb. Ma nafx fuq ix qed titkellmu. Qed nitkellmu fuq il-til ta' Wentz u Bonanno daqs ħames snin ilu nhar il-festa ta' Sant'Andrija ta' Alluha. Issa taf fuq ix qed nitkellmu? Le, ma nafx. Dak li sraqt it-tilt u tfajt il-baħar. Qedtlek jien ma qatilt il-ħadd. Dak int qed tgħidu. Imma ħadd ieħor qed jgħid mod ieħor. Naħlef fuq l-eżas. Fuq xiex. Fuq dawk il-qabda nisa li kellek l-imbagħad tlaqthom ifendu għal rashom. Jew fuq dak is-sib titfal il-leġittimi li tant tiftaħar li għandek. Sada, x'għandu x'għandu? Għandu x'aqsam Rużar għandu minn tafu tistaqsi xarrieħ. Taf kemm il-darba spiċċajt għandu l-ħabsin Rużar. 17-il darba. Imma issa żgarrajt waħda u sewwa u tajtna l-opportunità biex issa neħilsu minn hemm darba għaldejja. Nishtiq naf minn ġili għajdar kideb kollu fuq jax nuħtlu għudajja stess kelma ta' Rużar Mizzi. Kif tilt l-Wentzu Bonanno? Għadlek imma t-tilħut! Għanna kollux bil-miktub. Għajja t-tibda t-prepara ruħek biex t-taqqa mal-ħalli. Għanda ħafna xaħferu l-ek. Biex biċa għar minn taħħu? Biex t-prepara t-ħalsu minnbi? Minn fuqku? Minn edikku? Aħna ma għandajna bħat. Imma kien hemm minn kien miegħek meta wel taq tiddeliet. U oħrajn li rawk titfal katabru l-baħar. Kideb, kollu kideb, xwedtu, hej, xwedtu, biex jaħdikom daqshekk. Xi wieħed minn dawk il-ħabba zibelli għandkom maqfu lil hawn ġew. M'għandekx hawn fejn toqgħod titajjar tal-iskart barra kollox tul istess miżbla spiċċajt. Imma bħalmatlek, li se tkun l-aħħar waħda xi se nħelsu minn id-darba għaddejjem. Jien ta' bil-ħaq ta' kontu ta' ħażina. Immens, inti mnawwar u korrott tiħtar minni għax inti ttibgħat raġel li mhux qadi fuq il-forka. Naħlef, naħlef tu dan kulti biss m'iniex ħati, m'iniex ħati fuq din dawn bniedem, jien innoċenti, m'iniex ħati, naħlef, naħlef! Għalkemm ħalef u baqa' jaħlef sal-aħħar li kien innoċenti, wara ġuri kontroversjali li kien beda nhar il-25 ta' Ġunju 1894 fejn ix-xhud prinċipali kien Wentz u Galia u x-xhieda l-oħrajn kollha li tresqu kienu l-kol ħabsin jew eks ħabsin, Rużar Mizzi instab ħati tal-qtil ta' Wentz u Bonanno u kkundannat għal-mewt.
Nar it-tnejn tal-Ulju 1894, Ruzar Mizzi, il-Lajs, quddiem ix-xhieda fosthom il-Markiż Giorgi Crispo Barbaro, ingħata l-forka fil-bitħa tal-ħabs ta' Kordin. Għalxej kienu l-artikli li jiena u xini soħra ktibna f'ġurnali diversi. Għax ħadd daħal frażu li Ruzar Mizzi kellu jiddendel u hekk ġara. Lanqas jitwemmnu ċerti affarijiet. Kien ġuri li ħoloq kontroversja sħiħa. Kien hemm min tkellem fil-beraħ dwar ċerta xhieda li ġabet il-Pulizija u kemm kien hemm kontradizzjonijiet. Da żgur, niftakar artiklu qawwi ħafna fuq il-portafolio di Malta. Ejf, kien qala sensazzjoni sħiħa, għax kien qal mingħajr ħafna tleqliq li ċerti mezzi użati mill-Pulizija bħalma ġara fil-każ tal-Lajs la jagħmlu kredtu lill-Gvern, la lill-Pulizija u lanqas il-Ġustizzja. Sa dan it-tant baqgħu jżommu sod u s-sentenza baqgħet ma nbidlitx. Ma tarax li ma kienx tajt xejn il-Markiż. L-aħħar attentat niftakar kien sar mill-La Gazzetta di Malta fit-30 ta' Ġunju, jumejn biss qabel l-eżekuzzjoni. Bl-istil politi tagħhom tas-soltu. Mela mhux palma tikteb int, Manuel. Jien iben il-poplu, Karlo. U la jien, u laqas irrid inkun sofistikat. Jekk tara l-ħmieġ se jaħlu bismu. Toqgħodx tipprova ddur mal-lowża biex ittieħ isem ħalli jidher isbaħ. Aktar nies bħalek għandna bżonn, Manuel. Ħadd ikun hawn, Karlo, tibżax. Mela x'kont qed ngħid? Ejva, mela La Gazzetta di Malta. Jumejn biss qabel ma' Ruzar inatatlu l-forka, ħarġet tajt li kieku kellha tinbidel is-sentenza, il-poplu kien jieħu gost biha d-deċiżjoni. U dan mhux għax il-poplu kellu xi grazzja speċjali ma' Ruzar Mizzi. Ma naħsibx jien. Anzi naħseb kienu ħafna dawk li kienu jilhom żmien twil jixtiequ jaraw him dendel. Wara kollox, Ruzar kien dak li kien. Biss fejn tidħol il-kuxjenza r-raġuni. Hawn ħafna Maltin li jafu jirraġunaw u jafu jaslu jażlu bejn is-sowwa l-ħażin. U l-kbarat baqgħu ma jridux jafu. Kienu ħadmu wisq għalih dak il-verdett biex ibidluh. Għax il-poplu ma jaħsibix bħalu. Anzi, naħseb li darilhom li il-poplu għamlulu xi pjaċir talli ħelsuh minnu. U jien għalhekk bqajt nikteb għalkemm il-Lajs kienu qatluh. Għax il-verità kienet għadha ma ħarġitx. U rrid nagħmel kollox biex l-istorja ma tirrepetix ruha. U mnalla, għax permezz tal-ħabib tiegħi Sigismondu Savona, għandu mnej li tinfetaħ inkjesta dwar l-opera tal-Markiż. Ma nafx fejn se jaslu jien billi joqogħdu jagħmlu dawn l-inkjesti? Kappell qatt ma miel għal ieħor. Ma tambar illum u tambar għadha xi ħaġa jsir. Jekk ma tagħmel xejn jibqa' ma jsir xejn. Imma x'kienu l-provi li kien ipprovda Wenzu Galia kontra l-Lajs? X'kienet l-istorja li skont dan ix-xhud fiha kellu s-sem prinċipali tal-qattil Ruzar Mizzi? U min kienu x-xhieda l-oħra li komplew isostnu din il-verżjoni tal-fatti? Biex hekk Ruzar Mizzi minħalaxa qatel lil Wenzu Bonanno għas-somma ta' 13 lira. Allura Wenz, nifirmaw? Allura jien mhux inħel xejn, Sinjur. Xejn affattu. Anzi mhux tħalli hekk. Tagħlek kif ġewwa għedtek, se nafrulek dak iż-kont pendenti li għandek magħna. Nista' nitolbok taz-silma, Sinjur, jekk jogħġbok. Mela le. Kont istabbli ferralu ftit ilma.
Għat jien li nfindej konti konta salbix tifhem x'nu rajħar ħaġa li tagħmel. U sa dwar l-oħrajn, sinjur. Di taħbel x'għasik dwar l-oħrajn, dak għassa aħna nieħdu ħsiebhom aħna. Tifhmew int? Sinjur, jien ma nafx nikteb. Tinkutax għamel salib. Aħjar salib fuq dil-karta billi wieħed fiċ-ċimiterju u x'tassew? Ekko, sinjur. Tara kemm aħjar tajna l-liġi milli tiksera? Nwedek sull-enniment li ma tarġux taruni hawn ġew sinjur lanqas jekk nuf x'nuf. Ħanfakrek li dak li għadek kif iffirmajt hawnhekk. Tittixtu fil-qorti bla tlaqli u bla biża. Nkella jkollna nitkellmu mod ieħor. Tħabbel rusok xejn sinjur. E anke questa è fatta. Allora nista' mmur sinjur. Mmur Wens. Issi toqbel aqal, eh? Kont istabbli waslu waħda sal-bib. Grazzi sinjur. U hekk sibni lu tarfu l-Ruzar Mizzi. Seħġ kolbi oħra bħal dawn u nista' nserraħ rasi li x-xewqa tiegħek sir-realtà. Għad jien li ma kienx se jkun diffiċli konvinċuh il-Wenz. U laqas l-oħrajn. Jaqab dak li bir-rabjati jiġġieldu għall-istess għadma li għandi jien. Tinna żewġ ta' safar b'ġebla waħda. Ħlisna minn bniedem mill-għar u ttejna t-triq għall-karriera. Xejn ikun sewa xi ħaġa f'ħajtu Ruzar. Nies bħal dawn. Xi darba hija oħra bil-fors fuq il-forka jispiċċaw. Sakemm ma jsibhom xi wieħed tal-qata tagħhom qabel. Ix-xenarju lest u l-atturi magħżula. Nsa kull ma baqgħu għalli nikdbu l-aħħarat. Mela, għana nafx għalilna Wenzu Galja fid-deposizzjoni tiegħu. Nhar id-disa' għoxrin ta' Novembru tal-1888 jiena u Ruzar Mizzi. Nhar id-disa' għoxrin ta' Novembru 1888 jiena u Ruzar Mizzi, magħruf bħala l-lajf. Konna ftiemna niltiqgħu ħdejn iċ-ċimitirju tat-Torok għal nmorru nagħmlu serqa tiġiex minn Red Set ir-raħal ġdid. Aw, Ruzor, wasalt, sibtek minn tix ġej. Imkien li x'jaħsebni. Xi roġol black el maja u xi wieħed tal-ħabba gest ħolok żod minnhom. Ejwa ħejja ma jagħtlek xejn jien, ħsibt inqalalek xi ħaġa. Jistux inqalalek xi ħaġa. Inqala tibżux, ġiddik lu karda tinej. Qolet li m'għandix biex tutmallibni. Tajta xi ħaġa Ruzoru. Sewwa għamelta. Tajta. Daqt tajta ħarta u batta tinejlem. Orol dik min jofa u l-dak l-aħġeb li ġebet fid-dinja. Kikul kelli nitmatfar kilha li jgħidu li huma tiegħi wen se kelli mmur nittallab. Amma. Tfol minn tiegħek hawn minn għandu ta' Ruzor. Tfol hemm. Imma b'daqshekk ma jfissirx ikun miġi jgħinej ħaniftaħ il-porta fol unċekxiklu l-liri Wenz. Domonju Wenz, għandek ħabta man-nisa? In-nisa Wenz. Urihom dik in-naqra ħlewwa u mbagħad aqgħad il-pon u jiġu jiklu minn eħedejk. Insomma, għal fejn se niġbdu għal-lejla? Sib Red Set lejħa ġdejt. U għem kulaħtu, għadaq siex. Illi xkura, ġibta? Għaw, taħtu. Ma rimx ħammurru, ħallit mil-paroli. Ejja. Badna triq li jembej l-eliq li tuti lejn il-raħa ġditu tibqa sejra lejn ħalluqa. Meta mill-bet. Meta mill-bots, il-maħna
ġej raġel li ma tantx kien jidher sort fuq saqajh. U meta wasal qrib indunajna li kien xi mhux ħażin. Jaf jirrakkonta Wenzu. U xa għandna l-lejla Wenz? Jgħidda qalbi għandu erba pinet mhux ħażin idura ġar rosa dok il-lejla? Da mnej ġej tgħid. Min jof? Jekk mhux minħalluqa, lejla kellhom il-festa dawk hemm. Ejwa balleċ. Issa ngħadduh passata żmien taw nitħoġix daħet minn fuq dar, jekk hawnhekk għodu l-ħin. Aġla m'għandniex. Aw non! Aw fejn sejjer palessa! Slem għalejkom ħbieb! Dek daqsxejn ta' festa li kellhom il-loqin il-laħwa tiegħek. Hemmhekk għodok ġej! Ejwa! U issa fejn sejjer! Mhux id-dar fejn tinnumur għandi rasi qed ħossa d-dur id-dur. X'robtlu missier? Xe naqra? Ixxieħa xxieħa ma tgħidlek xejn. Wella dek biex dilettanta tal-festi. Dek moħħa biex tibqa' ġewwa d-dar issa bħalissa. Min jaf kif inhi għaddejja tonħol. Toħol biss. Allura missier, hemm x'jismek, missier? Wensu jien, Wensu Bonanno. Mela allu. Enti ma jimportax jekk niġi nagħmlu erba' passi miegħek, Wenzu. Xejja se nirringrazzjakom. Isma, ma tafx m'għamel tista' teltaqa' darħin bil-lejl. Bħalissa, tibb kemm hawn ħallel niduru mal-saqajnu. L-iktar dak il-lajs, Wenz. Ejja, il-bambin jilliberana mill-għar kemm jistgħu. Dak jgħidu m'hawn xahar minnu. Mela x'inhu isma' jiena smajt li jkun danna ħati ħofta. Ma dak biex mhux minħalaxa u. Allura billi minħalaxa, setta sejuq hemm, dik imur ifittex pustijiet fejn hija fuqx in-nies. Insomma, hemm isthom jaqbdu. Jaqfluh darmal dejja fama ħallok joħroġ. U mela sewwa qed tgħid. U hemm dok li jkun miegħu x'inja li jismu. Wenzu għandek u Wenzu qolu li jismu. Imma ħares dok bażwieta. U ma jiswix iktar minn nofs Karlin. Iwa ħejja. Kisom mil-kolb, na! Tiksi għaġajt, na, nen! O, jendemme kax ta' ferriħ dejje. Tiex mit-sena għetnej, den djed? O, ma tanġ baħli da. Għara seħbi għaw, biex jitħana għara ti t-taxxa bastanga. Jien? O, ja! Isma, kolħat malu għalli, rax kon naħat kom ti xorbu miħi ta' kieku. Ej, għaw nispiċaw nħalsu kollu xaħna, muġek? Le, jien, għaxallas jien, bejn jenna. Lejla ma fuqax Karlin il-festax dawk li kont magħhom, ħassu kollox huma. Mela tajjeb u tajjeb u tajjeb għal xejn. Eżatt, ekku eżatt. Kolli ngħid, seħħ iswalt Wenz da. Tgħid. Aħna x'tan nitilfu billi naraw ftit, mhux hekk? Se tagħmel riża. Parra ta-ta-ta, dawk il-maċċieq. Aw xalina Wenz, dan aħjur minn kalli l-ortiġieċ. Xamil truzor. Mu biħin, u sew. Tiltu? Min ja, dissa. Nox, lettox. Dak lettox li jirraġrin. Raġel paldon. U s-sanajdu għak il-filis, man dux jgħan bijem aktar. Ruzor, għakun inta brusna lem. Għaxi kelli nejt rajt ċimara u tejda qalbi rot kellex dik. U dik se ta' trod l-om bħaldon. Issa nitfeħu l-bahar. U jgħidu li waqqa l-bahar għax kien fil-sakra. Għandu riħat għambit taqsam fuq. Aqbad minn hemm. Tajba l-lejla Ruzar. Jilli lek nafok. Missek, ma nafniex. Ħanamlu xi sena oħra l-ħabs flimkien. Il-mannaġġa. Kollni kemm jien. Kif feħx isol tixwejja. Kif niżel il-baħar miskin. Laqqas induna li waqa' daqs kemm kif fis-sakra. Aw Manuel. Għandek ġiex liri. U hemm xi ħaġa sħabek ukoll. Xej xej. Lili tuni tliet liri u żammali ħerba. Biex hekk Ruzur Mizzi minn ħalaxa qatel il-Wenzu Bonanno għas-summa ta' 13 lira.
Ux tara biljet solo għandata għad-dinja l-għara? Kas tassew uniku, mhux biss minħabba l-kontroversja li kienu baqaj qajjem, immanka x'kien spiċċa biex involva fih bniedem li flimkien ma' Mikiel Anton Vassalli kien wieħed mill-ewlenin li sawar ir-ruħ Maltija. U hekk wasalna fit-tmiem ta' dan il-programm fis-sensiela Delitti f'Malta. Jiena Wedi, inselmulkom.